Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena, l-ekonomija Maltija kibret darbtej u nofs aktar mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Skont l-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-NSO, fl-ewwel 3 xhur tas-sena l-ekonomija Maltija kibret bi 3.1%. Dan it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna seħħ minkejja il-perjodu ta' sfidi internazzjonali bla preċedent fosthom il-gwerra fl-Ukrajna u l-kriżi tal-enerġija li kkaġunat. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ li f'dan il-perjodu il-ġid nazzjonali kien ilaħħaq iżjed minn 4.3 biljun euro. Dan ifisser żieda ta' kważi 359 miljun euro, jew aktar minn 9% meta mqabbel mal-ewwel kwart tas-sena li għaddiet. Ħareġ ukoll il-ġid nazzjonali fl-ewwel kwart ta' din is-sena kien jisbuq dak li kien irreġistrat fl-2019, is-sena ta' qabel il-pandemija. Dan hekk kif ġiet irreġistrata żieda ta' kważi biljun euro meta mqabbel mal-perjodu ta' bejn Jannar u Marzu tas-sena ta' qabel pandemija. L-NSO innota li f'dan l-ewwel kwart tas-sena li qegħdin fiha kienu bosta loqsma ekonomiċi li reġistraw tkabbir fosthom dak li inkludi il-manifattura, il-beħ bl-ingrossa u bl-imnut, is-settur tal-informatika u telekomunikazzjoni u dak tas-servizzi finanzjarji u tal-assigurazzjoni. Dawn iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll tkabbir ekonomiku tqassam fi kważi 150 miljun euro li marru f'żieda fis-salarji tal-ħaddiema f'aktar minn 117 miljun euro fi qlieħ għan-negozji u aktar minn 92 miljun euro f'taxxi fuq il-produzzjoni u l-importazzjoni. Brabta ma' dan l-iżvilupp, il-Prim Ministru Robert Abela ikkummenta fuq Twitter li dan it-tkabbir ekonomiku wasal permezz tas-sussidju li qed jagħti il-Gvern fil-prezzijiet tal-enerġija li wassal biex l-industrija u s-servizzi komplew jikbru b'mod b'saħħtu. Din l-istatistika tal-NSO ħarġet ftit jiem wara li fit-tbassir tagħha għar-rebbieħa il-Kummissjoni Ewropea qalet li Malta se jkollha t-tieni l-akbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea din is-sena u s-sena d-dieħla. Intant fl-istess jum il-Bank Ċentrali ippubblika l-aġġornament ekonomiku ta' Mejju. Fih ħareġ l-istħarriġ tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-fiduċja juri s-sentiment ekonomiku f'Malta żdied ix-xahar li għadda meta mqabbel ma' Marzu li għadda u ħareġ ukoll li din il-fiduċja kienet ogħla mill-medja storika. F'dan l-aġġornament ekonomiku ħareġ ukoll il-kundizzjonijiet tan-negozju jindikaw li f'April it-tkabbir annwali fl-attività kummerċjali kompla jaqbes il-medja. Ħareġ ukoll li f'Marzu id-deficit tal-Fond Konsolidat naqas meta mqabbel ma' sena ilu, hekk kif id-dħul tal-Gvern żdied aktar mill-infiq. F'dan l-aġġornament tal-Bank Ċentrali intqal ukoll li r-rata tal-inflazzjoni naqset meta mqabbla ma' xahar qabel.